Il-Gvern ħabbar it-tisħiħ ta' 3 skemi tal-Awtorità tad-Djar li lan tagħhom hu li jtaffu parti sew mill-pis tal-ispejjeż ta' xogħlijiet jew irranġar ta' residenzi okkupati minn sidien jew inkwilini. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fost oħrajn mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes sar magħruf li 3 skemi li se jaraw żieda fl-investiment huma dawk li jirrelataw ma' xogħlijiet fuq strutturi perikolużi fi proprjetajiet privati okkupati minn inkwilini jew ċenswalisti qabel l-ewwel ta' Ġunju tal-1995, xogħlijiet ta' ppjanar u titjib u xogħlijiet ta' aċċessibilità għal persuni b'diżabilità. Għall-ewwel skema jiġifieri dik relatata ma' xogħlijiet fuq strutturi perikolużi fi proprjetà privata li l-okkupata qabel 1995 ġie spjegat kif applikant jista' jibbenefika sa massimu ta' 25,000 euro. Fir-rigward tat-tieni skema xogħlijiet ta' ppjanar u titjib, applikant jista' jibbenefika sa massimu ta' 21,000 euro biex iwettaq xogħlijiet strutturali. Taħt l-istess skema applikant inkwilin jista' jibbenefika sa massimu ta' 15,000 euro biex jirranġa l-finishes filwaqt li applikant li huwa sit ta' proprjetà li tinkera jista' jibbenefika sa massimu ta' 6,000 euro biex iwettaq xogħlijiet strutturali. Fir-rigward tal-aħħar skema favur titjib f'residenzi okkupati minn sidien jew inkwilini u xogħlijiet ta' aċċessibilità għal persuni b'diżabilità, persuna tista' tibbenefika sa massimu ta' 28,000 euro. Pereżempju skema minnhom li tinsaħħu llum li hija intiża għal dawk il-persuni b'diżabilità anzjani li jkollhom problemi ta' mobilità. Illum qed jingħataw biż-żieda li jagħti il-Gvern u hawnhekk tajjeb li ngħidu li ġid komuni timur għal dawn it-tip ta' għajnuniet li biex persuna li għandha il problema tinstalla stairlift illum tista' tieħu sa 7,000 euro għajnuna mill-Gvern. Dan ifisser li meta mqabbel mal-capping l-antik f'dan il-każ, il-benefiċjarji individwalment se jaraw żieda ta' 40%. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li bħala awtorità se din iħarsu lejn sitwazzjoni fejn il-familji Maltin u Għawċin ma jqfux mal-punt li jaċċessaw is-suq tal-proprjetà imma li jagħmlu dan bi kwalità. Permezz ta' koordinament li aħna nagħmlu flimkien ma' entitajiet oħra bħal huma is-CRPD, is-Support u numru ta' entitajiet oħrajn governattivi u issa t-tisħiħ ta' policy unit ġdid fih dan l-Awtorità tad-Djar se nkunu qegħdin nifhmu iktar il-bżonnijiet u l-għajnuniet li hemm bżonn minn żmien għal żmien.